Mis-sibt eluf ta' familji se jirċievu Children's Allowance ġimgħat qabel skedat biex ikunu mejjuna fl-ispejjeż li jkollhom fil-bidu tas-sena skolastika. Ħabbar dan il-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon fi stqarrija li żiedet li dawn il-pagamenti kienu jsiru f'Ottubru, iżda s-sabdu jingħataw ġimgħat qabel biex bekk il-ġenituri itaffu xi ftit mill-piżijiet li jkollhom marbuta max-xiri tal-uniformijiet u materjal edukattiv. Bekk se jkunu 38,964 beneficjarju li se jirċievu dawn il-pagamenti qabel iż-żmien u t-total ta' 58,373 tifel u tifla. In-nefqa totali ta' dawn il-pagamenti jammonta għal kważi 9 miljun euro. Intant, l-għajnuna supplementari li s-saħħet lura fl-2017 se tingħata wkoll mal-pagament ta' Children's Allowance u se jkunu 22,882 beneficjarju li se jgawdu minn dawn il-pagamenti qabel iż-żmien u li jammontaw għal iktar minn 2 miljun euro. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon innota li l-ħruġ ta' dawn il-pagamenti qabel iż-żmien huwa impenn tal-Gvern biex itaffim il-piżijiet fuq il-familji. U dan jkompli juri wkoll l-impenn tagħna li ngħinu lis-soċjetà kollha tagħna mhux lanqas fejn jidħlu tfal fejn verament għamilna miżuri nfakkar li pereżempju żidna Children's Allowance kienhom ma jiżdiedu jew 11 sena għal uħud 23 sena. Huwa impenn ukoll li ħanarawh ukoll fil-budget li ġej. Intant tibdil li sar fil-mekkaniżmu li jiddetermina r-rata ta' Children's Allowance l-ola rata żdiedet 96 euro għal kull wilt li ma rata titħallas lil tfal familji bidħul baxx inkluż dawk li jaħdmu bil-paga minima nazzjonali. Permezz ta' dawn il-bidliet familji bidħul ola mill-paga minima nazzjonali iżda mhux ola minn dħul net ta' 18,400 euro wkoll gawdew miż-żidiet li jlaħqu sa madwar 88 euro fis-sena għal kull wilt skont id-dħul tal-familja. Il-Ministru Falzon tenna l-impenn tiegħu fil-qasam soċjali u l-mira se tibqa' dik li jsaħħaħ is-soċjetà Maltija, speċjalment dawk l-aktar vulnerabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.